Waqt żjara statali fil-Qatar, il-President ta' Malta George Vella kellu taħdidiet uffiċjali mal-Emir tal-pajjiż, ix-Xejħ Tamim bin Hamad it-Tieni, fil-Palazz Diwani f'Doha. Stqarrija mill-Uffiċċju tal-President qalet li l-laqgħa bdiet b'konferma miż-żewġ naħat tal-impenn tagħhom li jkomplu jsaħħu ir-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi. Iż-żewġ partijiet fil-fatt qablu li hemm potenzjal kbir li jista' jiġi sfruttat potenzjal ta' benefiċċju għaż-żewġ naħat, b'mod partikolari permezz tal-konklużjoni konkreta tal-ftehimiet u l-implementazzjoni fil-pront tad-dispożizzjonijiet tagħhom. Ġew identifikati diversi oqsma ta' kooperazzjoni tanġibbli li jvarjaw mis-setturi finanzjarji, marittimi, tal-avjazzjoni u industrijali, tat-turiżmu, l-enerġija u l-edukazzjoni. Fid-dawl tal-possibiltajiet mifruxa f'dawn l-oqsma, iż-żewġ partijiet qablu li għandhom jiġu faċilitati l-kuntatti diretti u żjarat fl-oqsma kollha sabiex jiġi żgurat li jinkisbu r-riżultati. Ġew diskussi wkoll ir-reġjun tal-Golf u dak Euro-Mediterranju u l-isforzi magħmula kemm mill-Qatar kif ukoll minn Malta biex jippromovu dijalogu u l-istabilità fil-viċinati rispettivi tagħhom. Issemgħu wkoll l-isfidi magħluqa mill-migrazzjoni regolari, is-sigurtà tal-provvista tal-enerġija u l-effetti tat-tibdil fil-klima. F'kummenti wara l-laqgħa l-President George Vella laqa tajjeb l-ispirtu kordjali, pożittiv u kostruttiv ħafna li fih saru l-iskambji u qal li din iż-żjara statali hija mument importanti ħafna li qed ispinta qawwija lir relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi. Iva, bħalissa il-Qatar qed jara kif se jagħmel investiment pajjiżi differenti. Aħna ovvjament l-investiment dejjem nieħdu gost biż kemm ikun investiment li jkun li jirrendi u l-messaġġ kien ejjew u waraw.